L-isbaħ ħaġa fil-politika hija dak li tagħmel behind closed doors fejn tagħti widen lil batut, lil ħaddiem u lil dawk li jistgħu jkunu aħjar. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch meta kien intervistat mill-ġurnalist Mark Lawrence Zammit waqt Timestock fejn huwa rrisponda l-mistoqsijiet kollha illi sarulu minn dawk fuq l-abortu l-eutanasja sal-viżjoni ekonomika fost l-oħrajn. L-iktar ħaġa sabiħa tal-politika hija x'tagħmel behind closed doors, tiltaqa' man-nies, tagħti widen in-nies, tagħti widen il-batut, tagħti widen il-ħaddiem, tagħti widen il-dawk li jista' ikunu aħjar però minħabba il-mod ta' kif qed issir il-politika ma jistgħux jimxu l qudiem u jien nagħtihom opportunità li jimxu l qudiem. Fl-intervista li saret il-ħamis u xandret il-ħadd, Alex Borch spjega illi meta jiġu diskussi temi sensittivi bħalma il-eutanasja kulħadd irid ikun empatiku. Iżda dan ma jfissirx li jintilfu il-valuri tagħna. Fejn anke spjega li fejn tidħol l-eutanasja u se jkun qed jagħti l-free vote lid-deputati nazzjonalisti. Irid ikollna ċertu sens ta' empatija. L-empatija hija essenzjali. Però ma jfissirx li bl-empatija mbagħad titlef il-valuri tiegħek. Jiġifieri aħna il-Partit Nazzjonalista għandu il-valuri tiegħu ċari fl-istatut. Irridu nixtarru dak li hemm fl-istatut. L-istatut huwa guidelines mhuwiex xi ħaġa li għandha torbtilna jdejna milli nkunu flessibbli, però irridu ovvjament inħadnu dak li bnew missirietna u dak li dejjem raw bħala l-ideal tal-Partit Nazzjonalista. Alex Borch spjega wkoll li minkejja li hu ma jaqbilx mal-abort ma jfissirx li se jkun qed joħnoq id-diskussjoni f'pajjiżna. Jiena ċar, jiena kontra l-abort, però ma jfissirx li noħnoq id-diskussjoni. Jien anzi favur li jkun hemm diskussjoni fil-fatt waħda mill-proposti ċari tiegħi Mark hija illi konna konvenzjoni nazzjonali fl-ewwel mill-ġurnata tiegħi bħala kap. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega illi hu jemmen li l-investiment għandu jsir fil-Maltin filwaqt li jsir studju dwar liema setturi għandhom bżonn il-barranin. Is-saħħa, jiġri proposta ċara illi għandna nidentifikaw bħala gvern minn ikun fil-gvern li min huma s-setturi ta' importanza nazzjonali fosthom is-saħħa. Jiġifieri llum għandek realtà fejn carers, nurses, healthcare practitioners qed jiġu importati ħafna minnhom. Allura nemmen li hemm soluzzjonijiet konkreti li jistgħu jindirizzaw din ir-realtà u ninċentivaw il-Malti jidħol f'dawn is-setturi u ma jkollniex għalfejn nimportaw. F'intervista ta' madwar 3 kwarti Alex Borch spjega kif il-familji Maltin u Awċin tilfu l-kwalità tal-ħajja tagħhom. Minħabba l-viżjoni fil-qasir ta' dakinhar il-Prim Ministru Joseph Muscat u meta kien hemm Clyde Caruana imexxi l-Aġenzija tax-Xogħlijiet f'pajjiżna illi rridu iġibu l-ekonomija totalment dipendenti fuq il-barrani, illum tlifna il-kwalità tal-ħajja. Jekk hux traffiku, jekk tmur l-isptar tibda tispiċċa tistenna 8 sigħat fl-emerġenza, jekk hux edukazzjoni tikrolla, infrastruttura tikrolla, nuqqas ta' ambjent, iktar żvilupp. Alex Borch anke ddikjara li għandna ninvestu f'niċċeġġ ekonomiċi ġodda bħalma hu l-intelligenza artifiċjali. Flok bil-fors nibqgħu niddependu totalment mill-ħaddiem u mill-prekarjat, ninvestu f'niċċeġġ ekonomiċi ġodda li jrendu iktar flus fil-but tan-nies u li tista' gawdi minnhom fis-snin li ġejjin. L-AI, e-sports, 3D printing. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal illi pajjiżna jeħtieġ local plans aġġornati u anke skyline policy speċjalment wara żieda fit-torrijiet f'pajjiżna.